L-għaqda mhux governattiva Nature Trust tappella lill-Gvern biex juri impenn politiku ikbar biex is-Siti Natura 2000 jiġu protetti u mħarsa kif inhu d-dover tal-awtoritajiet. Dan l-appell sar fi stqarrija li ħarġet it-tnejn kif il-21 ta' Mejju ddikjarat bħala l-Jum Ewropew tas-Siti Natura 2000. Fl-istqarrija jingħad li l-Gvern għandu jimmaniġġja tajjeb dawn is-siti f'Malta li minnhom għandna 34 fuq l-art u 14 siti oħor fil-baħar, apparti li ssir talba biex jiġu mejjuna l-għaqdiet mhux governattivi illi jaħdmu biex Siti Natura 2000 ikunu protetti u jitgawdew minn kulħadd. Dan l-appell sar fid-dawl li ġie notat nuqqas kbir ta' infurzar f'dawn is-siti madwar pajjiżna waqt li f'siti b'mod speċjali marittimi l-infurzar huwa kważi ineżistenti. Għalhekk isir appell biex l-awtoritajiet isaħħu l-infurzar biex bekk il-proġetti ta' konservazzjoni jiġu sostnuti. Nature Trust issostni li minħabba l-importanza ekoloġika ta' kull sit, l-awtoritajiet nazzjonali għandhom dover li jassistu fil-konservazzjoni, manutenzjoni u ħarsin tas-siti. Madankollu tinnota kif l-uniċi Siti Natura 2000 li huma maniġġjati tajjeb huma dawk li jinsabu f'żoni li jaqgħu taħt ir-responsabiltajiet tal-għaqdiet mhux governattivi. Il-kumplament tiddikjara Nature Trust huma maniġġjati biss fuq il-karta mingħajr involviment attiv tal-awtoritajiet. Il-21 ta' Mejju kien iddikjarat bħala l-Jum Ewropew tas-Siti Natura 2000 fl-1992 meta ġiet approvata d-direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar l-abitati u l-programmi LIFE. Din id-direttiva flimkien mad-direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar l-asafar tal-1979 kienu ffurmaw il-bażi tan-netwerk tas-Siti Natura 2000 li permezz tagħhom intażlu diversi siti protetti madwar l-Unjoni Ewropea.